John Oloko ta' 36 sena minn Niġerja inżamm arrestat wara li ġie akkużat b'7 akkużi fosthom l-ħebb għajjar u weġġa' ħafif lill-uffiċjali tal-Pulizija. Quddiem il-Maġistrat Estrid May Grima, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Ryan Vella spjegat li fil-11 ta' April għal ħabta tan-nofsija ta' wara nofsinhar fi triq turisti il-Qawra, il-Pulizija kellha tintervjeni wara li l-akkużat ma rridx iħallas il-flus biex jitla' fuq tal-linja u beda jiġġieled max-xufier. Wara li l-Pulizija rnexxielha tniżżel l-akkużat minn fuq tal-linja, l-akkużat baqa' jirreżisti u b'konsegwenza ta' hekk ikkaġuna ġrieħi ħfief liż-żewġ uffiċjali tal-Pulizija waqt l-arrest tiegħu. L-akkużat wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża talbet tal-ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba il-gravità tal-każ. Il-qorti ma laqgħetx talba l-ħelsien mill-arrest minħabba li l-akkużat m'għandux xogħol u lanqas għandu residenza fejn jgħix. Princess Holdings No Deposit Cars Malta Ltd u d-diretturi tagħhom Christian Borch u Joseph Kamenzuli resqu kontro protest ġudizzjarju biex jiġtu l-akkużi ta' klijenti tagħhom li talbu l-Pulizija tinvestiga allegati reati kriminali kommessi mill-kumpaniji in kwistjoni. L-allegati reati jinvolvu fost l-oħrajn frodi u ċitazzjonijiet foloz, iżda fil-kontroprotest iffirmat fosthom mill-avukat Gianella De Marco intqal li l-akkużi mill-klijenti jonqsu minn dettalji preċiżi. Żagħżugħ ta' 15-il sena li joqgħod bormla ammetta li seraq mutur u saqu mingħajr liċenzja tas-sewqan u polza tal-assigurazzjoni. L-akkużat ammetta wkoll li hu riċedif. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Kurt Farrugia spjegat li l-mutur insteraq minn post u nstab f'post ieħor. L-Ispettur qal ukoll li l-akkużat ikkopera bisħieħ mal-Pulizija. Il-prosekuzzjoni u d-difiża talbu li żagħżugħ għandu jingħata probation biex ikun jista' jaqbad triq differenti minn dik li diġà qabad. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Estrid May Grima qalet li sentenza se tingħata il-ħamis filgħodu. L-akkużat kien akkumpanjat minn ommu minħabba li għadu taħt l-età. Kevin Kaċċottolo ta' 47 sena weħel 6 snin ħabs wara l-instab ħati li sawat anzjan ta' 72 sena bħadida waqt serqa minn ħanut fl-Imsida. L-akkużat ġie mixli li fl-2018 wettaq serqa minn ħanut li żamm l-sit kontra l-volontà tiegħu u weġġaw gravi li kellu arma fuqu u li kiser sentenza tal-qorti. Il-prosekuzzjoni kienet spjegat li s-sit ipprova jwaqqaf lill-akkużat imma dan taħdaqqa ta' ħadida u ħallih mal-art fuq il-bankina u ġie arrestat wara li l-Pulizija ċċekkjat il-filmati tal-kameras tas-sigurtà. Filwaqt li l-qorti sabitu ħati għall-akkużi miġjuba kontrih, il-Maġistrat Farrugia ddeskriva dan ir-reat bħala wieħed li m'għandux jiġi tollerat f'soċjetà ċivilizzata. Huwa insista li meta jiġru każijiet bħal dawn is-soċjetà tippretendi li tkun protetta mill-kriminali li jwettquhom. Huwa qal li avvolja Kaċċottolo għandu l-vizzju ta' droga ma għamel xejn biex jipprova jeleb dan il-vizzju. Minbarra li kundanna lil Kaċċottolo għal 6 snin ħabs, il-Maġistrat Farrugia ordna wkoll il-konfiska tal-karozza li ntużat fis-serqa.